Aktar minn 70,000 persuna s-sibt fil-għaxija ħonqu t-toroq tal-Belt Valletta għall-attività Lejl Imdawwal jew aħjar Notte Bjanka. Din kienet l-ewwel attività li saret fil-Belt minn meta l-Belt Valletta ingħatat it-titlu tal-Belt Kulturali Ewropea għall-2018. Permezz l-attività Notte Bjanka, it-toroq tal-Belt Valletta litteralment ħadu l-ħajja, b'kuntrast ma' kif normalment ikunu fit-tmiem il-ġimgħa fil-għaxija. Jogħġbok Notte Bjanka. Jkunu ħafna postijiet għat-tfal speċjalment biex jibdu interess fija jkunu jafu l-kultura ta' Malta u li ġobżu l-mużi għall-iskola. Aħna wara t-tisa, s-tisa u nofs daw ġejjin għax ikunu żaru daw il-postijiet palazzu qabel, wara jibdaw ma iktar ma jgħaddu iktar jaqgħu. Il-Belt Kapitali nbidlet f'teatru ħaj li joffra spettaklu għal gosti ta' kulħadd, b'aktar minn 100 attività artistika li inkludu wirjiet tal-arti, mużika u sfin sa spettaklu ta' dawl fuq il-faċċata ta' Kastilja. Għall-edizzjoni ta' din is-sena ma naqsux lil postijiet storiċi jiftħu l-bibien tagħhom għall-pubbliku. Fosthom il-Palazz Presidenzjali, il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u l-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-Berġa ta' Kastilja wkoll kienet miftuħa għal pubbliku fejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u Martu Michel iltaqgħu man-nies li żaru l-Berġa ta' Kastilja. Fi Pjazza San George il-President ta' Malta George Abela flimkien mas-Segretarju Parlamentari tal-Kultura Jose Herrera, iċ-Chairman tal-Kumitat V18 Jason Mikallef, l-Ambaxxatur Kulturali it-Tenur Joseph Kalleja u ċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura Albert Marshall iltaqgħu mal-miet ta' persuni li biħġarhom marru l-Belt Valletta fl-isfond tad-daqq l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. F'diskors li għamel is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera qal li l-fatt li ħadu sem 1000 parteċipant f'aktar minn 100 attività kien suċċess qawwi. Ma setax jonqos li jirringrazzja lil dawk kollha li juraw interess u organizzaw dan l-avveniment. Aktar minn 1000 persuna kienu involuti fl-organizzazzjoni ta' dan l-avveniment. Għal din l-attività l-Arrivo l-Gozo Channel offraw servizzi speċjali. Din hija 8 sena li tellet l-attività Notte Bjanka, li għal sena oħra in-nies li attendew għal din l-attività għamluha suċċess.